Brillanti Musicals, kull nhar ta' ħamis fit-8:30 dejjem fuq One. Fil-ġimgħat li ġejjin dar San Giuseppe f'Ajnsielem se tibda tilqa l-ewwel anzjani fija. Dan ħabbru il-Ministru għal-Għawdex u l-ippjanar Clint Camilleri waqt żjara li jagħmel hekk kif ix-xogħlijiet inkluż il-finishings u furnishings kważi tlestew kollha. Fil-fatt f'Marzu li ġej din id-dar mibnija fuq aktar minn 3 tomniet se tilqa' fiha l-ewwel 120 resident anzjan u anzjana. Ftit tal oħra wkoll ser jiftħu l-applikazzjonijiet għall-awċin kollha li jixtiequ propju jitlu ġewwa din id-dar tal-anzjani u aktar minn hekk ukoll se nkunu qegħdin naraw li din id-dar tibda topera mhux biss topera iżda ser tkun dar tal-ogħla livell bl-ogħla standards u nemmen li hekk jixraq lill-awċin hekk jixraq lil dawk kollha propju li jżuruna hekk jixraq propju lir-residenti li ser jkunu qegħdin jagħmlu minn din id-dar bħala id-dar tagħhom. Dar San Giuseppe se tikkonsisti f'120 sodda fi kmamar kollha ben suite mifruxin fuq 4 livelli b'veduti tal-kampanja u l-baħar. Id-dar se tkun waħda tal-ogħla standards u aċċessibbli u se tikkonsisti f'żoni imdaqsa ta' spazji soċjali kif ukoll spazju ħodor fuq barra. Min-naħa tagħha il-Briffa Farrugia chairperson ta' Vassallo Group u minn Care Malta li se tieħu ħsieb l-operat ta' din id-dar semmit kif Dar San Giuseppe se tilqa' fih dana wkoll anzjani bid-dimensja. Aħna ħerqana biex inwasslu dan is-servizz u nagħmlu mill-aħjar li nistgħu biex dan ikun l-aħjar servizz li aħna nistgħu nagħtu fil-qasam tal-kura.